10 professjonisti minn setturi differenti se jkunu qed jiffurmaw think tank dwar l-ekonomija diġitali li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Dan it-think tank ġie mniedi mis-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo li qal kif il-futur tal-ekonomija moderna u diġitali jibda llum. F'diskors li għamel waqt it-tnedija ta' dan it-think tank, is-Segretarju Parlamentari Bartolo qal li permezz ta' din l-inizjattiva se titfassal strateġija diġitali ġdida li se tgħin biex tassigura ekonomija aktar flessibbli. Huwa qal li permezz ta' din l-inizjattiva pajjiżna qed juri li jrid ikun minn ta' quddiem fis-settur tal-ekonomija diġitali. B'hekk ikollna ekonomija iżjed reżiljenti, ekonomija li dejjem tiflaħ iżjed, tkun iżjed diversifikata u fl-istess ħin tkompli toħloq opportunitajiet ta' xogħol ġodda għaż-żmien li ġej. Dan it-think tank huwa mmexxi mis-Sur Kieran Bruno li huwa ekonomista u miegħu għandu xjentisti, ekonomisti u persuni fl-oqsma tal-gaming u dak edukattiv. Is-Sur Bruno qal li bl-introduzzjoni ta' dan it-think tank se jkun qed jipprepara l-kull sfida tal-futur bħal dak li ġara tul il-pandemija. Sabiex inkomplu apparti niddiversifikaw il-portafoll ekonomiku tagħna, nippreparaw għad-dinja ta' għada. U kien għalhekk li dan it-think tank se jkun mibni fuq żewġ binarji li l-għan tagħhom huwa wieħed li konsolida setturi li ġa huma eżistenti f'pajjiżna u wkoll jattira niċeġ ekonomiċi ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.